Anzjana ta' 76 sena tinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident ta' traffiku fi Swieqi. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 9:30 tal-ħadd filgħodu fi triq Sant'Andrija. Mill-investigazzjonijiet preliminari jirriżulta li seħħet ħabta bejn vettura ta' tip Fiat misjuqa minn mara ta' 30 sena residenti Żurrieq u vettura oħra misjuqa minn raġel ta' 70 sena residenti tal-Pjetà. F'din tal-aħħar kien hemm mara ta' 73 sena residenti X-Xajra u mara ta' 76 sena residenti Swieqi stess. Passiġġier fil-karozza Fiat kien hemm raġel ta' 31 sena residenti Swieqi. Fuq il-post mar minnu fih tim mediku fejn minnu fih il-mara ġiet ċertifikata li tissofri ġrieħi seri fil-waqt li 3 persuni l-oħra ġarbu ġrieħi ħfief. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Dorin Clark li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.